Wasal fl-ajruport ta' Malta kmin l-4 wara nofsinhar Julian Marley, wieħed mill-11 tifel u tifla tal-leġġendarju Bob Marley. Julian Marley, li bħal missieru naqqax jismu fid-dinja tar-reggae, ser iġib biċċa mill-istorja ta' dan il-ġeneru ta' mużika fil-qalba ta' Malta, propju fl-Asha Music Festival l-4 stess. Marley huwa magħruf għal vuċi u l-lirika profonda li tirrifletti messaġġi ta' paċi, imħabba u għaqda, beku tal-messaġġi li missieru kien tant famuż għalihom. Fl-1996 ħareġ l-ewwel album tiegħu Lion in the Morning li jintlaqa' tajjeb kemm mis-segwaċi u anke mill-kritiċi. Kanzunetti bħal Lion in the Morning u Loving Clear u rew il-kapaċità tiegħu li jħallat ritmi tradizzjonali reggae ma' influenzi kontemporani. It-tieni album ta' Julian Marley, A Time and Place, ħareġ fl-2003. Dal-album kompla jissoda postu fid-dinja reggae, kanzunetti bħal Harder Days u Systems illi komplew juru l-profondità tal-lirika u l-versatilità mużikali tiegħu. L-album tal-2009, Awake, immarka pass sinifikanti fil-karriera tiegħu. Kiseb nomina għal Grammy Awards għall-aqwa album ta' reggae. Kanzunetti bħal Boomdro u Awake f'dal-album huma annotati għall-istrumentazzjoni rikka tagħhom u l-messaġġi qawwija. Fl-2019, As I Am, album ieħor li wkoll ġie nominat għal Grammy Awards bħala l-aħjar album ta' reggae. Il-kanzunetti li jispikkaw fih jinkludu Are You The One u Straighter Roads li jħaltu riflessjoni personali ma' kummentarju soċjali jusa u l-4 fil-għaxija waqt l-Asha Music Festival. Ir-ritmi ta' reggae ta' Julian Marley ser jidwu mat-toroq ta' ħal-Asha u jġibu lin-nies flimkien f'ċelebrazzjoni ferrieħa ta' mużika, wirt u kultura. I'm in the mood with my dancing shoes and make we move.